Fl-aħħar 24 sija kienu reġistrati 122 każ ġdid ta' Covid-19 f'Malta u Għawdex, l-akbar ammont ta' każi sa minn Lulju li għadda. Dan ifisser li fl-aħħar jumejn kellna ftit inqas minn 200 każ ġdid ta' coronavirus. Din hija konferma li l-pandemija reġgħet qed tolli rasa għaliex pajjiżna kien ilu ma jirreġistra aktar minn 100 każ f'24 sija sa minn Awwissu li għadda. Dan filwaqt li l-ġimgħa li għaddiet kienu nstabu 411 każi ġodda, l-akbar ammont sa minn nofs is-sajf li għadda. Dan tħabbar fuq il-paġna ta' Facebook tal-Ministeru tas-Saħħa fejn il-każi attivi bekk issa telgħu għal 847 wara li fl-aħħar sigħat fiequ 41 persuna. Bħalissa fl-isptar Mater Dejjem 12 persuna jirċievu kura minħabba komplikazzjonijiet tal-virus. 2 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva jingħataw kura għal sintomi li qed jikkawżaw komplikazzjonijiet. Madankollu miet ingħata ebda informazzjoni dwar il-persuni li jinsabu rikoverati l-isptar, ma nafux l-etajiet jew jekk dawn il-persuni humiex imlaqma għal kontra l-virus. Fortunatament fl-aħħar sigħat l-ebda persuna ma tilfet ħajjitha kaġun tal-pandemija biex bekk l-imwiet jibqgħu jammontaw għal 463. L-awtoritajiet taw ukoll dettalji dwar l-ammont totali ta' dożi tal-booster li nataw sissa li jammonta għal 93,247 doża.